Għat-tielet darba pajjiżna sar is-seminar annwali tan-Networks Ewropej Kulturali. Preżenti kien hemm membri minn 17 il-pajjiż differenti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera stqarr li l-budget tal-kultura għal din is-sena żdied b'12% u saħaq li din hija opportunità sabiex nies b'kulturi ta' pajjiżi differenti jaqsmu flimkien l-interessi komuni u l-esperjenzi tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari stqarr li nistgħu noffru lill-artisti l-opportunità ta' esperjenzi ġodda u ta' swieq akbar. José Herrera fisser kif il-Gvern qed jaħdem fuq diversi programmi fil-komunità tal-Belt Valletta u madwar Malta kollha. Matul is-sena 2013-14 l-individwu ħadu sehem fi proġetti u inizjattivi kulturali li laħqu iktar minn 50 programm kulturali. Is-Segretarju Parlamentari Herrera ħabbar li flimkien mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni il-Gvern qed jaħdem fuq programm mal-iskejjel ta' Musician in Residence li mistenni jibda fil-bidu tas-sena skolastika ġdida. Barra minn hekk fakkar ukoll fil-Konferenza Mondjali għall-Arti u l-Kultura li ser tkun qed issir fl-2016. Anthony Attard, konsulent fl-ekonomija kreattiva, qal li dan huwa żmien interessanti ħafna l Malta li għaddejja minn żvilupp f'perjodu importanti fl-istorja kulturali ta' pajjiżna. L-avveniment tal-lum huwa primarjament biex l-entitajiet kulturali pubbliċi jibdew jaħdmu aktar fuq livell internazzjonali u madwar 17 l-organizzazzjoni Ewropea li huma networks li jġibu flimkien eluf ta' artisti, aġenziji f'pajjiżi oħra Ewropej biex jibdew joħolqu il-proġetti tagħhom. Intant Malta bħal pajjiżi oħra għandha l-fuq minn biljun euro permezz tal-programm Creative Europe. Creative Europe joffri l-fondi għal mill-inqas 250,000 artist Ewropew, 2000 ċinema differenti, 800 film u 4,500 traduzzjoni ta' kotba. Għaldaqstant il-Gvern qed jaħdem għatih sabiex jassigura li artisti Maltin ikunu parti minn dan il-programm.